Il-President tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi Derin Karabot irċieva l-konferma mingħand l-Awditur Ġenerali li ġiet milquha it-talba għal ftuħ ta' investigazzjoni dwar allegazzjonijiet ta' abbuż f'loti ta' permessi ta' residenza u karti ta' identità lil persuni barranin. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika issa fetaħ investigazzjoni dwar dan l-iskandlu li involvi l-Aġenzija Identità, Jobs Plus u l-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà. It-talba biex issir investigazzjoni kienet saret lill-NAO mill-membri tal-Oppożizzjoni fil-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi, Derin Karabot, Graham Bencini u Claudette Buttigieg. Din it-talba kienet saret wara li numru kbir ta' persuni ilmentaw u għamlu allegazzjonijiet serji ta' frodi u tmexxija ħażina tal-Aġenzija Identità wara li dawn l-istess persuni irċevew posta bl-indirizz korrett iżda indirizzat lil persuni li qatt ma kienu jgħixu f'dik ir-residenza.